Insellmilkom u nistedinkom ma' 58 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Qed niċċelebraw l-Epifanija tal-Mulej. Il-kelma Epifanija tfisser manifestazzjoni. Fl-antik il-Knisja f'din is-solennità kbira kienet tfakkar it-3 manifestazzjonijiet ta' Ġesu bħala tarbija lil-maġi, Ġesu illi juri id-divinità tiegħu waqt il-mamudija minn idejn Ġwan il-Battista u t-tielet manifestazzjoni tal-glorja tiegħu fl-ewwel sinjal tiegħu skont ir-rakkont tal-Vanġelu ta' San Ġwan, it-tieġ ta' Kana. Illum il-Knisja tiffoka fuq l-ewwel manifestazzjoni. Ġesu illi jidħol juri ruħu jirrivela il-glorja tiegħu minkejja li kien tarbija lil dawn l-orrief li ġew ifittxuh mill-bogħod. Hija storja sempliċi imma qawwija, storja konkreta ta' orrief illi probabbilment kienu midħla tal-iskritturi Lut u fehmu li kien wasal il-mument illi jitwieled il-Messija imwiet. Ma baqgħux bil-qiegħda. Riedu jfittxuh, għamlu l-mixja tagħhom lejn il-Palestina ta' żmien. Fittxew aktar dettalji billi għaddew minn Ġerusalemm u ingħat lilhom il-kittieba fil-qorti rjali ta' Erodi l-Kbir illi l-Messija mwiet skont il-profeziji kellu jitwieled f'Betlem tal-Ludija. Alla jidħol b'qawwa f'din it-tfittxija fil-kewba tiddi li mexxithom lejn Betlem. Kewba illi skont San Mattew imlietom ferħ kbir. U ferħ tassew kien għax kien ferħ li wassalhom biex jaraw dik it-tarbija il-Messija imwiet, jadurawha u joffru ir-rigali tagħhom. Storja konkreta illi fiha Ġesu jimmanifesta ruħu lil dawk li jfittxuh. U hawnhekk għandna tagħlima kbira anki għalina. Il-Mulej Ġesu imxenna li juri il-glorja tiegħu, il-preżenza tiegħu, il-ġmil tiegħu lilna. Forsi mhux f'mumenti jew ġrajiet straordinarji ta' ħajjitna, imma fl-ordinarju ta' kuljum. Jalla jnissel fina bħalma nissel fl-orrief fil-maġi ix-xewqa li dejjem infittxuh li nqumu mir-raqda tagħna, min-nofskedda tagħna biex narfuh verament preżenti, niggustaw il-glorja tiegħu u minn qalbna nadurawh bħala l-kollox ta' ħajjitna. Insellmilkom u l-Mulej jagħtikom is-sliem.